Matul il-jum tal-ħadd, il-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta infetaħ għal pubbliku għall-ewwel darba f'diversi xhur. Hawnhekk il-Maltin u t-turisti setu jaraw u japprezzaw ir-restawr estensiv ta' dan il-palazz storiku fiċ-ċentru tal-Belt Kapitali. Waqt din l-Open Day iltqajna mal-kuratur tal-palazz Emanuel Magro Conti fejn spjega li r-restawr huwa wieħed dettaljat. Il-kwistjoni hi li apparti l-ħitan impitrin, għandek is-soqfa impitrin, l-art bl-irħamiet u ċertu rħam, mhux xogħol li tiġri u taġġel bih, mhux xogħol bħall-paċenzja, biżżejjed ngħidu tittamel pjanti dokumentazzjoni illi kull maduma tidher bil-fotogrammetri tagħtiha numru taqlaħħa tnaddafa tirranġa l-art taħta u terġa' tibni u twaħħal kollox. Huwa qal magħna seta' jara minn żar dan il-palazz. Qed jara t-taraġġ ukoll restawrat, ftaħna ħafna arkati li kienu mblukkati biex jerġa' kif kien oriġinarjament, again dejjem bir-riċerka. Qed jara l-kuraturi tlieta minnhom u dik li ngħidu l-uċċelliera, again post li kien maqsum f'ħafna kmamar, żgħar u anke l-livelli maqsumin. U għandna tnejn iktar żewġ kmamar ħandilhom hekk importanti wara s-sala tat-tron li huma s-sala tal-paġġi u s-sala tal-ambaxxaturi. Partijiet mill-fażijiet ta' dan il-proġett se jinfetħu fl-ewwel nofs tas-sena d-dieħla. Bil-proġett mistenni jkun lest sal-2025. Dan ir-restawr qed isir b'investiment ta' 30 miljun euro li 10 miljuni minnhom huwa kofinanzjati minn fondi Ewropej.